Fiorentina wieħed Inter 3 u l-lum nistgħu ngħidu li tajna risposta ta' Champions. Xejn iktar, xejn inqas. L-ewwel ħadd li biex inkunu nismakom il-Fiorentina kienu by far aħjar minna. Fil-fatt Samir Handanovic għalana għal darba tnej u l-lum fejn jien ġi akkużat li nikkritika ħafna. Illum inċabċab li ngħidlu bravo Samir, għax illum kellek sem importantissimu fir-rebħa illi ksibna, batejna ħafna, għall-ewwel onestament meta l-informazzjoni qed bqajna sorpriż kif lab il-Darmian u mhux il-Dumfries. Biss ikollna nammettu wkoll l-inflazzjoni tal-gol tal-Fiorentina kien hemm naqra dubju fuq Nico Gonzalez illi naħseb kellha nagħmel foul fuq Skriniar. Imma mbagħad kien hemm żballa fl-opinjoni tiegħi ħallewh waħdu lil Sottil u l-Fiorentina ġustament marru fil-vantaġġ għal ħin tal-mistrieħ. Imma x'ġara fit-tieni taqsima il-logħba daret minn hekk għalhekk. Darmian skurja fil-fema tiegħi gowl importanti fl-aħjar ħin possibbli u mbagħad Edin Dzeko risponda mill-ewwel billi skurja il-gol ta' 2-1 u hawnhekk ikolli nammetti proset Dzeko il għaliex 4 gols minn 4 logħbiet huwa numru importanti għal plejer li jiena kelli dubji kbar fuqu minħabba l-età. Jiġifieri proset Dzeko ta' dan għal-gol u grazzi illi għamilt. It-tkeċċija ta' Nico Gonzalez naħseb kienet naqra eċċessiva, ħanajdu hekk il-fawl fuq naħseb li kien. Il-problema li l-plejer Arġentin tawwal il-sinu u meta tawwal il-sinu qudiem l-uffiċjal bħalma rajna kemm il-darba case in point Wesley Sneijder fid-derby ġi ovvjament imkeċċi l-ewwel b'karti safra mbagħad beda jċabċab ironiku u Fabri ma kellu bda għażla oħra ħlief illi ikeċċieħ fit-tinħaf approfittajna ħafna mill-kontrattakk ukoll. Fil-fatt il-gowl tal-2-1 u anke il-gowl ta' 3-1 ġew minn ġiex kontrattakki, il-Black Mamba Dumfries daħal tajjeb. Fuq il-gowl ta' Dzeko il-corners illi fl-aħħar u għaw qed nikkwota anke l-ħabib tiegħi Ruben De Bono li minn hawn nixtieq inselliblu wkoll fl-aħħar qed naraw corners bħal nies, qed naraw corners fit-tul u mhux dawk ix-short corners illi kienu biex inkun kienu jdejquni ħafna għax dawk mhumiex corners. Hija fil-fatt qed nara l-kummenti ta' Joseph u Daniel ċabċablu fuq iċ-ċab ċip it-tkeċċija kienet li kien naqra eċċessiv fil-fatt li kellu jagħti l-fawl fuq Gonzalez u mbagħad ovvjament protesta Volderi fuq dak il-kuntest li qed ngħid forsi kienet eċċessiva, anzi kien ukoll fawl ta' Gonzalez. Imma insomma, mill-bqija kif konna qegħdin ngħidu l-corners li kienu importanti, Sanchez kien qalla kien ukoll li ma skurjax, biss sejja ngħidu hekk hemm il-grupp illum nerġa' ntenni tajna risposta ta' Champions u tajna risposta wkoll ippermettuli nsemmi dan l-episodju lil dak il-taparsi partitarju tal-Inter illi jidħol fuq il-forums tagħna u fil-halftime tellalek ir-ritratt ta' Christian Stellini. Laqqas ir-ritratt ta' Antonio Conte, ir-ritratt tal-assistent tiegħu Christian Stellini. L-importanti li meta rbaħna li jkun bad jitla fuq il-karru tar-rebbieħa u joħroġ l-innu għal Antonio Conte meta dan għamel sentej sħaħ maqdru u jgħid gobbo u mhuwiex il-coach tiegħek. Sieħbi, jekk Conte ma kienx il-coach tiegħek, intaqqas indenju li tissejjaħ partitarju tal-Inter u taf biżżejn u int minn int taf għal minn qed ngħid x'anki ġewwa l-Inter Club Malta kemm il-darba jkollna clashes fuq hekk. Kompli gawdi lil Mourinho u kompli gawdi lil Chelsea li żżomm magħhom inti. Jiġifieri u hawnhekk permettu li dirt naħroġa bil-forsa meta nara ċertu ħmerijiet
huma intollerabbli bilħaq għax ukoll fejn u tiegħu illum proset Simone Inzaghi tal-bidlit li irnexxielu jagħmel wkoll dawru l-logħba b'dan il-mod. Issa, natu naqra ħarsa lejn ir-riżultati li kellna mis-Serje A illum permezz ukoll tal-grafika qabel ma nifqu Bologna 2 Ġenova 2, il-Ġenova illi irkupraw darbtej u l-Atalanta illi rebħet 2-1 ma' Sassuolo. Atalanta illi issa ser nilabu kontrihom nhar is-Sibt li ġej fis-sitta, logħba oħra diffiċli issa sensiela ta' logħbiet illi ser jibdew jgħidu verament min aħna u sa fejn nistgħu naslu. Biss illum nistgħu wkoll intenni b'sodisfazzjon kbir li ma stennejtx li ħanwieġbu b'dan il-mod, konna nafu li kienet logħba diffiċli, imma llum l-Inter taw risposta ta' Champions għal daqstant. Grazzi ragazzi, inkomplu sejrin hekk u inkomplu mixjin lejn dik il-ħolma illi hija it-tieni stilla. Jiena lissa ser naqaf hawnhekk, l-appuntament tiegħi huwa għal nhar il-ħamis li ġej fid-9 għall-programm l-intervista fejn se niddiskutu l-logħbiet Arsenal Tottenham u Lazio Roma. Dan il-video jekk qed tħaltu taraw issa daqs nofsi oħra se jkunu wkoll fuq YouTube għal daqstant tidħlu wkoll fuq l-istazzjon tagħna tal-Kamra Sportiva, komplu wkoll segwu l-kontenut li qed intellawkom sew fuq il-paġna ta' YouTube kif ukoll fuq il-paġna ta' Facebook. U kif lastu minn dan kollu bħalma deħna ngħidilkom jiena għamlu li xjaten tridu. Il-lej tajp il-kulħadd ħbieb u bħal dejjem forza Inter, forza Simone Inzaghi u abbasso it-taparsi partitari tal-Inter il ħsibhom biss biex jipparlaw fil-vojt u jtellaw ritratti illi huma super irrelevanti. Ħudu ħsieb